Il-Prim Ministru se jibqa'. Din kienet id-dikjerazzjoni li jagħmel il-wib tal-Gvern deputat Byron Camilleri waqt l-analiżi tal-gazzetti tal-erba' filgħodu fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista fejn insista li l-Gvern għandu warajh maġġoranza ta' 40,000 ruħ. 24 siegħa wara li rriżenjaw il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u l-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi u wara li l-Ministru Chris Cardona issospenda lilu nnifsu f'dak li esperti legali qed jgħidu li mhix mossa permissibbli, Byron Camilleri ħareġ jgħid li Joseph Muscat se jżomm postu minkejja li kien il-Prim Ministru stess li ilu mill-2015 joħroġ qonqnu għal Mizzi u għal Schembri. Aktar minn hekk kienu stess li ħattarhom fil-pożizzjonijiet li kellhom biex Schembri itih is-saħħa kollha f'Kastilja. Fil-fatt kien fl-2013 malli ħafidejh it-tmexxija tal-pajjiż meta l-ewwel ħaġa li jagħmel Joseph Muscat kienet li ħatar lin-negozjant u l-ħabib kbir tiegħu Keith Schembri bħala Chief of Staff tiegħu u għadda portafoll importanti ferm lil Konrad Mizzi meta taħ fidejh l-enerġija sabiex iwettaq il-weda elettorali tal-Power Station tal-Gass. Power Station li kienet il-weda prinċipali tal-Partit Laburista u li fuqha bbaża kampanja elettorali sħiħa. Qabel l-elezzjoni tal-2013, Joseph Muscat u Konrad Mizzi kienu jpinġu l-Power Station tal-Gass bħala l-proġett li se jkun qed jibdel il-ħajjiet tal-Maltin. Iżda sentejn wara il-ġurnalista Daphne Caruana Galizja kixfet li Mizzi u Schembri kienu s-sidin ta' kumpaniji sigriti fil-Panama u li fihom, skont id-dokumenti likjati, kienu se jkunu qed idaħlu 5,000 euro kull wieħed kull jum. Iżda wara li l-Prim Ministru għamel da snin kollha jiddefendi lil Schembri u lil Mizzi u minkejja li ilu kif qalu stess sentejn biżrara fiż-żarbuna, Byron Camilleri qiegħed jibqa' jinsisti li Muscat se jibqa' granfat mas-siġġu tal-poter. Intant filwaqt li l-pajjiż kollu jinsab fi kriżi politika minħabba nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Prim Ministru, il-Gvern tul il-jum lanqas kellu attività waħda uffiċjali, konferma ċara li l-kabinett tal-Ministri jinsab paralizzat u mhux jiffunzjona.